Imħabbra l-inizjattiva Business Enhance ERDF Grant Schemes, skema li tiswa aktar minn 51 miljun euro. 40 miljun u 800,000 euro huma finanzjati minn fondi Ewropej u 10 miljuni u 200,000 euro minn fondi nazzjonali. Din l-iskema għandha lan li tappoġġja lill-intrapriżi li timmassimizza l-investiment u l-potenzjal ta' tkabbir biex inħolqu aktar opportunitajiet ta' impjiegi. Dan kif normalment huma biss 50% tan-negozji ġodda li jibqgħu joperaw wara 5 snin mit-twaqqif tagħhom. Din l-inizjattiva se tipprovdi 20 miljun euro fajnuna lill-intrapriżi sabiex iwettqu investiment fi riċerka, żvilupp teknoloġiku u innovazzjoni, 26 miljun euro se jkunu mmirati sabiex jipprovdu appoġġ lill-intrapriżi biex iwettqu proġetti ta' investiment, filwaqt li 5 miljun euro se jkunu mmirati lejn investiment fil-kummerċ elettroniku. L-ewwel żewġ skemi li se jitniedu huma l-SME Growth Grant Scheme b'allokazzjoni ta' 8 miljun euro u l-Startup Investment Grant Scheme b'allokazzjoni ta' 7 miljun euro. Se jkunu mad-design intrapriża li se jibbenefikaw minn dawn iż-żewġ skemi. L-intrapriżi jistgħu jirċievu għotjiet massimi li jlaħqu l-mijiet ta' eluf ta' euro skont l-iskema u l-applikazzjonijiet ta' dawn l-iskemi jibdew jintlaqgħu minn nhar l-4 13 ta' Lulju.